Kienu għal-ħabta tal-10:30 tal-ġimgħa filgħodu xi grupp ta' 62 raġel u 22 mara immigranti irregolari ddaħlu Malta mill-Forzi Armati. Kienu 11 ta' billejn nhar il-ħamis xejn il-Forzi Armati ġew informati li madwar 88 mil nawtiku fil-biċ ta' Malta hemm numru ta' immigranti irregolari li kellhom bżonn l-assistenza. Il-Forzi Armati ġew informati bl-immigranti miċ-Ċentru ta' Koordinazzjoni tas-Salvataġġ ta' Ruma wara li l-awtoritajiet Taljani rċivew messaġġ minn wieħed mill-immigranti permezz telefon bis-satellita. Minnu fiħat ta' vapuri li kienu flakwati jintalbu sabiex jagħtu l-għajnuna meħtieġa fil-waqt li ntbagħtu wkoll fuq il-post żewġ laneċ tal-Gwardja Kostali Taljana. L-immigranti kienu interċettati mit-Taljani għal ħabta tal-4/20 tal-ġimgħa filgħodu u tieħdet id-deċiżjoni li dawn jingħataw f'idejn l-awtoritajiet Maltin. Għaldaqstant fuq il-post intbagħtu żewġ patrol boats u lanċa ta' tfittxija u salvataġġ fejn madwar 13 mil nawtiku fix-xlokk ta' Malta saret l-operazzjoni sabiex l-immigranti jittellaw abbord il-laneċ tal-armata. Dawn twaslu fil-bażi marittima tal-Forzi Armati f'Xatt it-Tibem bl-immigranti jingħataw f'idejn il-Pulizija. Dan huwa t-tieni żbark ta' immigranti illegali għal din is-sena wara li x-xahar li għadda daħlu Malta 82 immigrant.